Filippin kapitlu 1. Naqraw hekk. Ġibu irwieħkom denjament tal-Evanġelju ta' Kristu. Ġibu ruħkom denjament tal-Evanġelju ta' Kristu. Pawlu, mill-ħabs, qiegħed jikteb lill-insara fil-belt ta' Filippi, belt li kienu stess illi beda, tiftakru l-istorja ta' Lidja dejn ix-xmara u tal-kalzrier li sar it-terremot u konverta. Sadattant Pawlu telaq minn hemm għadha minn ħafna affarijiet spiċċa arrestat sentejn il-ħabs, ħaduh Ruma għadda minn Malta, qiegħed il-ħabs hemmhekk qiegħed arrestat u qed jikteb lil dawn l-aħwa tiegħu li kienu għal qalbu ħafna. Xewqa tiegħu hija din. Ġibu rwieħkom denjament tal-Evanġelju ta' Kristu. Intom li smajtu l-Evanġelju, intom li jemmintuh, intom li kontu salvati permezz tal-Evanġelju u sirtu tafu li Kristu, issa li tafu dan kollu araw li l-ħajja tagħkom tkun taqbel, tkun ekwivalenti, tkun tagħti xhieda tajba lill-Evanġelju li intom emmintu fih. Din hija l-kelma tiegħu lilhom 2000 sena ilu, din hija l-kelma li l-Ispirtu Santu qiegħed jgħid lilna dalgħodu. Araw li ġibu rwieħkom denjament tal-Evanġelju ta' Kristu, Pawlu qalilhom sabiex sew jekk niġi u narakom jew nibqa' assenti, nisma' dwarkom illi tieqfu sħiħ fi spiritu wieħed fema waħda tikkumbattu flimkien għal fidi tal-Evanġelju. Sabiħ li jkunu ma' xulxin. Xtaq li jkun magħhom jekk irnexxielu jew le ma nafx. Imma qal kemm jekk inkun hemm kemm jekk ma nkunx hemm din li importanti. L-importanti li aħna fejn aħna u ma x'inhuma ċ-ċirkostanzi ta' ħajjitna aħna ngħixu denjament għall-Evanġelju. U aħna ħassejnija ftit ukoll dawn l-aħħar 3 xhur illi l-firda fiżika minn xulxin li ma stajniex niltaqgħu flimkien, imma t-tama u t-talba tiegħi lil Alla li minkejja li ma konniex qegħdin niltaqgħu fiżikament, il-kol kemm aħna għamilna dak l-isforz biex ngħixu denjament għall-Evanġelju ta' Kristu. Kif? Billi tieqfu fi sħiħ l-Ispirtu wieħed fema waħda tikkumbattu flimkien għal fidi tal-Evanġelju. Palli kieku l-image li għandna qudiemna hija ta' armata, tipprepara l-battalja, kulħadd għandu postu, kulħadd wieqaf uniti flimkien biex jiġġieldu din il-ġlieda. Iva aħna qegħdin fi ġlieda spiritwali li fiha żewġ aspetti. Għandek l-aspett tad-difiża tal-Evanġelju u t-tieni għandek l-aspett li l-Evanġelju qiegħed jikber, jixxandar u jirbaħ ukoll għal Kristu. Tajjeb, u dawn huma f'dan il-kapitlu Pawlu jsemmi l-Evanġelju 6 darbiet. 4 darbiet minnhom jitkellem dwar id-difiża tal-Evanġelju, darba minnhom dwar il-progress tal-Evanġelju u l-aħħar waħda dwar is-sħubija tagħna bħala nsara flimkien fl-Evanġelju. Naħdu waħda waħda. Id-difiża tal-Evanġelju. Pereżempju, vers 16 jgħid dawk jagħmlu hekk minħabba mill-imħabba billi jafu illi jien imqiegħed għad-difiża tal-Evanġelju. Tgħidli l-Evanġelju għandu bżonn min jiddefendih. Għandu bżonn min jiddefendih l-Evanġelju. Żgur li għandu bżonn. Għax l-Evanġelju huwa attakkat minn kull naħa, minn barra u minn ġewwa l-Knisja biex jaraw kif jagħmlu u jawġuh u jbenġluh u jinnegawh. Fi żmien Kristu il-Lut kienu jiġħdu li Ġesu u li ben Alla. Illum is-setet il-Musulmani jagħmlu l-istess. Fi żmien l-Apostlu Pawlu kellek l-aħwa qarrieqa li kienu qegħdin jgħidu isma' li biex tkun ġustifikat mal-fidi trid iżżid il-merti tal-opri tiegħek. U kiteb litra l-Galatin biex jiġġieled dik l-ereżija. Illum, sfortunatament fil-Kattoliċiżmu Ruman għadhom bl-idea li l-fidi weħeda mhix biżżejjed biex tiġġustifikat, trid tagħmel l-opri, trid tagħmel penitenzi biex inti eventwalment tkun sewwa malla.
l-Evanġelu wkoll jawġuh dawk illi jużaw il-grazzja t'Alla bi-skuża biex ikomplu jgħixu fil-ħażen. U la darba aħna salvati bi grazzja ma jagħmilx differenza jekk tgħix tajjeb jew ħażin. U din hija tagħlim qarrieq popolari immens fl-Amerika fejn jgħidulek aċċetta lil Ġesu bħala s-Salvatur tiegħek u xi darba jekk trid ma mhux bil-fors aċċettaħ ukoll bħala Sid. Imma la darba aċċettajtu bħala Salvatur tgħix kif tgħix insa tmur il-ġenna għandek garanzija. Dan huwa popolari ħafna dan it-tip ta' tagħlim. Daqskemm huwa popolari wkoll il-Vanġelu tal-prosperità li jużaw il-grazzja t'Alla l-iskuża bħala skuża biex għal liħ. Hekk ġara fi żmien l-Apostlu Pawlu hekk għadu jiġri sal-lum bil-famuż Prosperity Gospel. U wkoll irridu niddefendu l-Vanġelu kontra dawk li jgħidu isma' fid-dinja tal-lum pluralizmu kull triq twassal għand Alla. Hekk kienu jemmnu fi żmien ir-Rumani għandek diversi allat sakemm inti għandek Alla ieħor ma jimpurtax basta tagħti qima lil ċesri u ix ir-reliġjon tiegħek tajjeb. Ma jistgħux ngħidu hekk. Rridu naffermaw li Ġesu hu l-uniku Salvatur u l-uniku triq li jwassal għand il-missier. L-Evanġelju jeħtieġ niddefenduh l-ewwel nett billi nkunu nafu x'inhu, nemmnuh aħna, ngħixuh aħna, nkunu kapaċi wkoll nirreżistu l-argumenti folot u nippropagaw il-veritajiet tal-Evanġelju fis-soċjetà li qegħdin ngħixu fiha. Aħna wkoll imsejħin l-aħwa għad-difiża tal-Evanġelju fi żmienna. It-tieni. L-avvanz tal-Evanġelju. Vers 12 l-Apostlu Pawlu jgħid hekk: issa rridkom tkunu tafu l-aħwa illi kull ma ġrali żvolġa pjuttost għal progress tal-Evanġelju. Tajli xi ġralu? Spiċċa l-ħabs. Għaliex x'għamel ħażin xejn. Għax xandar il-Kristu. U l-lut ma kinux jaħmluh. B'xi mod jew ieħor raw kif għamlu spiċċa arrestat u għamel sentej li l-ħabs u mbagħad kellu jappella biex imur għand ċesri, spiċċa dak l-inkwiet kollu u meta mar Ruma mar hemmhekk bħala pruġinier. Kieku kellek int tagħmel programm biex ixxandar il-Vanġelu, tużah dan il-metodu illi l-aktar evanġelista prominenti jispiċċa ikkalzrat ġo xi ċella maħmuġa ġo Ruma. Hekk dak il-metodu tużah jew tagħmlu prominenti, magħruf mad-dinja kollha, rispettat min-nies tad-dinja kollha. Ma dak huwa l-metodu tagħna l-bnedmin, il-metodu tagħna u li l-avvanz tal-Evanġelu Joseph isir permezz ta' tbatija. Dejjem hekk kien. Kien hekk fi żmien l-Apostli, kien hekk matul l-istorja tal-Knisja huwa hekk illum ukoll. L-Evanġelju javvanza bit-tbatija, bis-sofferenza. Tajli bliema mod bniedem l-evanġelista li suppost qiegħed hemm jippridka u jxandar Kristu maqful ġo ċella kif ħajjejn biex javvanza l-Evanġelju. Ibda biex is-soldat li kellu ikkatenat miegħu. Għandu 12 siegħa xift jisma' l-Evanġelju mingħand l-Apostlu Pawlu. Mbagħad jiġi jbiddel ix-xift jiġi soldat ieħor u jisma' dak ukoll. Mbagħad jiġi x-xift ta' wara u s-soldati wieħed kellhom jisimgħu mingħand l-Apostlu Pawlu l-Vanġelu. Captive audience, le? Litteralment. Mbagħad is-soldati marru, Pawlu jgħid isma' dan serva pjuttost tal-avvanz tal-Vanġelu hekk li l-pretorju kollu sar jaf bija u bil-priġunerija tiegħi u bil-ingħallem jien u x'naf jien. Jiġifieri fil-qalba ta' Ruma, fil-belt ewlenija tal-Imperu, fil-palazz tal-Imperatur, is-soldati kollha b'xi mod jew ieħor semgħu l-Evanġelju. Kultant, dak li jidher tant ħażin fil-fatt Alla jdawru ikun ippjanat mill-providenza t'Alla għal ġid. Imma mhux biss, għaliex meta l-aħwa nsara raw xi ġrawlu Pawlu u raw li baqa' jżomm sod fil-fidi, meta qabel kellhom ħalqhom iż-żipjat, issa għamlu l-kuraġġ. U meta raw l-ubija ta' Pawlu qalu jien ukoll irrid inqum u nxandar il-Kristu. Inala il-fom pubbliku ta' Pawlu infetħu ħafna ħluq biex ixandru l-Evanġelu minn floku. Vera, kien hemm xogħol qed nixandruh bil-pika u dan.
Imma fimni dak li ġara dak iż-żmien jiġri llum ukoll ma nix niskandalizzaw ruħna dejjem issib dawk illi huma nsara u forsi mhumiex u għandhom naqra waħda il-mottivi tagħhom rashom l-isfel. Pawlu qal isma' xorta waħda nifraħ ta' għaliex bit-tajb u bl-ħażin Kristu qed jiġi imxandar. Tasbu mod ieħor kif l-priġunerija ta' Pawlu serviet biex ixxandar l-Evanġelju. Mela kien qed ixxandar soldati, l-oħrajn għamlu kuraġġ u hemm tielet waħda. Littra li kiteb lil Filippin hija waħda mill-epistoli tal-ħabs ma' littra l-Kolossin u littra l-Efesin illi Pawlu kellu l-kwiet biex joqgħod hemm jikteb dawn litri tant profondi illi servew biex ixxandru l-Evanġelju mhux fi prietka waħda imma fis-seklu l-ewwel wieħed u fit-tieni u fit-tielet għal 20 seklu sħaq Pawlu baqa' jxandar l-Evanġelju permezz ta' dawn litri saħansitra lilna wkoll illum. Iva Alla kapaċi juża s-sofferenzi tal-bniedem għall-avvanz tal-Evanġelju. Jiġini f'moħħi xi ħadd ieħor li Alla taħ naqra break mill-ħajja ta' kuljum tefgħu fil-ħabs biex jikteb ktieb tajjeb. Tafu minnu? John Bunyan, Pilgrim's Progress, le? It-batija hija parti mis-sejħa tagħna, infatti jgħidilna fit-tmiem tal-kapitlu fejn jgħid għax lilkom hu moti b'xejn għal Kristu, mhux biss li temmnu fih, iżda wkoll li tbatu għalih. Kien moti lilna li nemmnu. Emminna mhux għax aħna konna urrif aktar minn ħadd ieħor, kienet għotja minn Alla li aħna emminna fi Kristu. Imma da mhux biss. Imma għandna l-privileġġ, iva, illi mbagħtu għalih ukoll. Ħares, inti ħadbati għal xi ħadd li tqisu bħala prezzjuż le? Għażiż għalik. Il-lest li mbagħti għat-tfal tiegħi, għall-mara tiegħi għax inħobbhom. Jena lest imbagħti għal Kristu u l-Evanġelju tiegħu. Għax għalija huma eżes saħansitra mill-ħajti stess. Kont qed nara din il-ġimgħa fraħal fl-Indja. Raħal ta' 120 familja, 3 minnhom insara. Persegwitati mill-bqija tar-raħal. Daqqa waħda ġew mobba u skos nies fid-djar ta' dawn it-tlet familji biex joqtlu, biex jaqbdu u joqtlu lir-raġel tal-familja lill-missier. Minnhom irnexxielhom jaħarbu, it-tielet wieħed ir-raġel ma kienx hemm imma sabu t-tifel tiegħu ta' 16-il sena. Qabduh, ħaduh mid-dar, biċċruh, faqawlu rasu bil-ġebel daqqiet ta' sikkina u qatluh. Għalfejn? Għax hu Kristjan. Tgħidli kif dan il-mod tant krudili l-Evanġelju ta' Kristu huwa mxandar. Nixtieq ngħidlek minħabba hekk u hekk. Imma dan huwa l-metodu tal-Alla. Din il-ġimgħa wkoll fiċ-Ċina l-awtoritajiet tal-gvern jitlu fi knejjes insara u ħarbtuhom sa dil-ġimgħa stess. L-avvanz tal-Evanġelju isir permezz ta' tbatija u aħna imsejħin inkomplu dax-xogħol. Tielet ħaġa li jsemmi Pawlu hija isħubija fl-Evanġelju, vers 5 jgħid li hu kien ferħan minħabba fihom minħabba x-xirka tagħkom fl-Evanġelju mill-ewwel jum sissa. L-ewwel jum, ġifieri l-ewwel jum li semgħu l-Evanġelju minn meta mar ħdejn ix-xmara jipprietka. L-insara ta' dik il-belt ix-xirku ma' Pawlu saru sħab miegħu f'dan ix-xogħol importanti. Tgħidli kif, ftit wara kellu jitlaq iva, imma għenuh baqgħu jitolbu għalih. Bagħtulu il-flus biex ikun jista' isostni lilu nnifsu għal darba darbtejn. U meta saru jafu li qiegħed Ruma arrestat, bagħtu lil Epafroditus wieħed
leaders ewlenin tagħhom botja biex jagħtuha lill-Apostlu Pawlu. U għalhekk qed jikbilhom litra fil-fatt biex jirringrazzjahom tagħha. Dak jiġi f'kapitlu 4. Imma dawn Pawlu u l-insara fil-belt ta' Filippi ħassewhom bħala uniti, bħala għaqda waħda, bħala xirka flimkien f'din il-ħidma. U l-istess ħaġa rridu nagħmlu aħna. Il-xogħol tal-Evanġelju mhux tiegħi jew tiegħek jew tiegħek, imma huwa tagħna flimkien. Irridu ngħinu lil xulxin, bis-sapport li nagħtu lil xulxin, bl-għajnuna li nagħtu lil xulxin. Jekk inti student li xahad biex jiġi knisja u ġej knisja, inti għamilt biċċa xogħol tiegħek mill-laqgħu fil-bieb u he welcome him u daħlu poġġi, dak għamel biċċa tiegħu, jekk kellu bżonn translation, dak għamel ilu xi ħadd ieħor. Jekk sema l-kelma wkoll għax għamilha xi ħadd ieħor, jekk sema l-kongregazzjoni titlob, sema jekk wara tajtu belate u ħatlu bidejhu kellemtu, dawn huma kollha flimkien qegħdin naħdmu għall-istess għan u hekk iridu nibqgħu nagħmlu. Irridu nibqgħu uniti flimkien. Aħna wkoll irridu nkunu ħsiebna mhux biss fil-art tagħna ma li hemm minna, tajli kif nista' mmur l-Etjopja, kif nista' mmur il-Peru. Inti le, imma Ray Hoover hemm qiegħed u Anthony Green qiegħed in-naħa l-oħra u aħna nistgħu nkunu sħab miegħu billi nitolbu għalihom kif kienu jagħmlu l-Filippin għal Pawlu u billi ngħinuhom finanzjarjament biex ikunu jistgħu iwettqu x-xogħol tagħhom f'dak il-pajjiż. Iva, l-idea ta' sħubija, ta' unità, ta' xirka bejnietna f'din ix-xogħol, f'din il-ħidma tant importanti. Meta kont qed naqra l-ittra l-Filippin, f'daqqa waħda toħroġ xi ħaġa bum, tajt qatt ma rajta din. Hija sħubija bejniethom bħala bnedmin, imma hija wkoll sħubija ma' Alla. Dak li beda xogħol tajjeb fikom se jtemmu sal-jum ta' Kristu. Ix-xogħol tal-evanġeliżmu u tagħna imma primarjament huwa ta' Alla li qed jaħdem permezz tagħna biex iwettaq din ix-xogħol tal-evanġeliżmu f'din id-dinja. Sħab aħna għandna dan il-klabb jekk trid. Li l-kap tiegħu muħat ħlief Alla stess. Alla beda tax-xogħol fina tagħna l-abilità li nemmnu, Alla tagħna wkoll il-missjoni li nxandru l-Evanġelju u ħajkun magħna, ħajtemm dan ix-xogħol fina sal-jum ta' Kristu. Id-difiża tal-Evanġelju, l-avvanz tal-Evanġelju bit-tbatija u s-sħubija tagħna flimkien f'dan il-ħidma. Għaliex importanti l-Evanġelju fil-qosor tliet affarijiet. L-ewwel qed għax jagħtik skop fil-ħajja. L-Evanġelju jagħtik skop għal xi xtex. Aw min jgħix għal futbol, aw min jgħix għal divertiment, aw min jgħix għal politika, aw min jgħix għal pjaċiri tiegħu, aw min jgħix għal negozju. Kulħadd għandu xi forma ta' skop għal xi jgħix. Imma l-Evanġelju jagħtik l-ikbar u l-isbaħ skop li ma jintemm qatt. Għax għalija li ngħixu Kristu. L-iskop ta' ħajti sar li ngħix għalih, li ngawdi lilu, li niglorifika lilu. Xemm nisbaħ minn hekk? Skop li bdejtu f'din id-dinja u nibqa' inwettqu fl-eternità. It-tieni ħaġa, l-Evanġelju għandu l-qawwa li jittrasforma lil bniedem. Il-bniedem min natura tiegħu huwa egoist, jaħseb fih innifsu, jaf ikun krudil, imma l-Evanġelju jibdlek. Il-fokus tiegħek flok tkun int selfishness jiena l-egoizmu tibda tħares lejn ħadd ieħor. Pawlu għallhom isma' jiena marsus bejn żewġ naħat. Fuq naħa nixtieq nitlaq nkun ma' Kristu li aħjar, imma bil-manda l-oħra naf li intkom għandkom bżonni biex nkompli nagħallimkom, nħeġġixkom, nqawwikom. U qal minħabba fek, għalkemm nixtieq immur ħanibqa' minħabba fikom. U ħanerġa' niġi għandkom. U bniedem issa qed jaħsibha mhux biss dak li jaqbel lilu, imma dak li qed jaqbel lill-oħrajn ukoll. Il-ħsieb ta' minnu dan? Il-ħsieb ta' Kristu. Taraw li dan ir-raġel qed jinbidel fi xbija ta' Kristu. L-Evanġelu hekk jagħmilna. Flok nies egoistiċi ħsiebna fl-interessi tagħna nkunu kapaċi nħarsu l-barra minna u naraw lil ħadd ieħor u naraw kif nagħmlu biex ngħinuhom.
U l-aħħar ħaġa, l-Evanġelju jagħtina tama ħajja, tama ta' vera. F'dinja ta' inċertezzi, f'dinja ta' taqlib, f'dinja fejn ma nafux għada kif se nkunu, l-Evanġelju jagħtik tama. Għalija li ngħixu Kristu u li nmut liħ. Għalixu liħ għadin ir-raġuni. Ma ninsab marsus beż-żewġ direzzjonijiet għandi l-leblieba ħalli nitlaq u nkun ma' Kristu għax dan u bil-wis aħjar. Tkun ma' dak li inti tħobb, tkun fil-preżenza tiegħu, tgawdi preżenza tiegħu, żbuħija tiegħu, l-imħabba tiegħu wiċċ imwiċċ. Din hija t-tama tagħna. Li anke l-mewt għalina mhix it-tmiem ta' kollox, il-mewt hija iċ-ċavetta li tiftħilna t-triq biex inkunu ħdejn il-maħbub tagħna Ġesu Kristu. Il-qawwa tal-Evanġelju jagħtina skop għal ħajjitna, jibdilna u jagħtina tama. Dan huwa tema ta' dan il-kapitlu biex ngħixu denji tal-Evanġelju li hemm fih. Għax id-dinja ta' madwarna għandha bżonnu. Dinja għaddejja minn pandemija ta' ħażen u dnub. Din għandha bżonn il-fejqan. Il-fejqan tal-mafra ta' dnubiet, ta' ħajja ġdida, ta' qalb ġdida, ta' tama. Dan il-fejqan insibuh biss fl-Evanġelju ta' Ġesu Kristu. Ejjew mela l-aħwa nagħmlu kif tgħidilna l-Iskrittura. Ejja nġibu ruħna denjament tal-Evanġelju ta' Kristu. Amen. Ejja nitolbu.